F'inqas minn xahar il-Knisja Awċija indirettament anqlet il-kwistjoni tal-artijiet tal-qala u n-nadur li diġarat l-ordni tal-iżgumbrament ta' familja minn dara wara l-kurja tal-Arċisqof stess ċediet il-kontroll li kellha fuq tali medet ta' art. Wara li fit-8 ta' Diċembru l-Isqof Anton Towma innifsu kien indirizza il-kwistjoni f'omelija fil-Knisja tal-qala stess u tefa' botti kontra id-deċiżjoni tal-Arċisqof Charles Scicluna li jċedi il-kontroll fuq il-fondazzjoni li tamministra l-artijiet in kwistjoni għas-somma ta' darba ta' 200,000 euro. Issa kienet id-Djoċesi ta' Għawdex li għamlet dan. F'istqarrija għall-istampa li ħadet spunt minn deċiżjoni ta' 3 xhur ilu għall-iżvilupp propost qrib it-tempji tal-Xgantija, id-Djoċesi immexxija mill-Isqof Towma tikkummenta dwar l-ambjent imġenerali fil-Gżira mingħajr ma tirreferi b'xi mod għal kwistjoni tal-qala. Minkejja dan, sorsi qrib l-istess Djoċesi ikkonfermaw One News li l-istqarrija użat l-iskuża Xgantija biex terġa' titfa' dawl fuq id-deċiżjoni żbaljata tal-Arċidjoċesi fir-rigward il-Fondazzjoni Abbazija di Sant'Antonio della Navarra fejn l-Arċisqof kellu id-dritt storiku li jaħtar l-amministratur tagħha. Il-fondazzjoni li għaddiet fidej l-avukat Patrick Valentino u Dej Conti Holdings Limited għandha kull intenzjoni li tiżviluppa l-artijiet vasti li jifirxu mill-qala san-nadur. Fl-istqarrija id-Djoċesi ta' Għawdex tuża u tindirizza l-awtoritajiet tal-Istat biex tajt fost oħrajn li lin mit-teknikalitajiet u l-legalizmi minnu fdat bit-tmexxija tal-pajjiż għandu id-dmir inaljenabbli li iħares li persuni iktar dajfa u l-ġid komuni fuq l-interessi individwali u li jiżgura l-ġustizzja fit-tqassim tal-ġid tkun applikata kemm maċ-ċittadini tal-lum u kemm mal-ġenerazzjonijiet futuri, hekk biss nistgħu inkunu soċjetà ġusta. Dwar il-każ tal-qala anke l-Prim Ministru Robert Abela kien sod fi kliemu u qal li se jara li jsir dak kollu possibbli favur ir-residenti u kontra dawk li sejħilhom bħala ħniżrijiet minn min fetaħ proċeduri ġudizzjarji għaskapitu taż-żgħir. Is-Sindku tal-qala Pawlu Buttigieg ukoll fakkar kif dan il-każ tal-art fil-qala jirrifletti ċ-ċirkostanzi li waslu għal ġlieda biex jiġi salvat Ħondoq ir-Rumien kif seħħ fl-aħħar xhur mill-Gvern Laburista. Minnaħa l-oħra min kien responsabbli għall kwistjoni kollha l-Arċisqof Scicluna kien qal li ma kienx jaf li l-art se tiġi żviluppata qabel ħa id-deċiżjoni li jirrinunzja id-drittijiet tal-Arċidjoċesi fuq il-fondazzjoni li tamministra l-artijiet. Sussegwentament ukoll fit-tweġibiet lil One News, il-Kurja offrit biss l-empatija tagħha mal-familji involuti u injorat mistoqsijiet jekk se toffri xi soluzzjoni jew le. Nhar il-kunċizzjoni l-Isqof Towma wkoll kien iddikjara kif qabel ma wieħed jaġixxi u jiddeċiedi irid jara mhux biss kif se jaqbel lilu imma kif se jintlaqat ħaddieħor. Sfida tagħna li qabel ma niddeċiedi qabel ma naġixxi nistaqsu ngħid. Mhux dak li jaqbel li biss. Imma lill-oħrajn kif se nolqothom. Lill-oħrajn kif se nweġġaħħom. Issa fl-istqarrija tal-Arċidjoċesi ta' Għawdex ingħad li mhux biżżejjed li min imexxi u jiddeċiedi ma jkunx qed jiksar il-liġi, hemm ħafna ċirkustanzi u emmejjel li għalkemm jistgħu ma jkunux qed jiksru il-liġi xorta jafu ikunu etikament u moralment skorretti u inġusti u tkompli tisħaq li nħeġġu l-awtoritajiet kollha mhux biss l-awtorità tal-ippjanar biex jaqdu l-għan li għalih huma imwafqa u lil dawk li huma obbligati jipproteġu, speċjalment dawk l-iktar dajfa u bla vuċi u perikolus li kollox jidher qisu għandu prezz fi flus u li fis-soċjetà tagħna intilef is-sens ta' valur tal-beni komuni li jmur lilin mill-flus u s-suq. Waqt li tikkwota kliem il-Papa Franġisku, id-Djoċesi tikkonkludi li ma nistgħux inkomplu narmu l-ġid komuni tal-lum u tal-futur biex naqilgħu kull ewro possibbli llum bi prezz għall-ekonomija u s-soċjetà ta' Għawdex tal-futur. L-ambjent naturali, storiku u kulturali u wirt u responsabilità ta' kulħadd. Il-ġid ta' Għawdex illum u fil-futur u l-imħabba tagħna kollha għal din il-gżira jitolbu minna li nkunu iktar aqlin fl-għażliet tagħna.